Iltaqa' l-ewwel darba l-iGaming Council, kunsill maħtur biex jidentifika l-isfidi fis-settur tal-gaming u jiddiskuti azzjonijiet konkreti biex dawn l-isfidi jiġu meluba. L-ewwel laqgħa saret fil-Ministeru għall-Ekonomija, il-Fondi Ewropej u l-Artijiet. Il-Kunsill se jibda jiltaqa' kull xarejn u fih danu jiġbor kumpaniji ewlenin tal-iGaming f'pajjiżna, flimkien mal-Gaming Malta u l-Awtorità Maltija għall-logħob. Il-Kap Eżekuttiv tal-Gaming Malta, Ivan Filletti, spjega l-irwol li l-Gaming Malta għandha fih dan il-Kunsill. Fit-termini tal-Kunsill hija ħadd ikkoordina u ħadd isprunja kemm jista' jkun soluzzjonijiet u tifhem forsi iżjed il-problemi jew nkella l-opportunitajiet li għandhom il-kumpaniji tal-Gaming Malta f'mod iktar strutturat biex wieħed ikun isib ukoll iżjed soluzzjonijiet. Il-Kunsill huwa mmexxi mill-Ministru għall-Ekonomija, il-Fondi Ewropej u l-Artijiet Silvio Xkembri. Il-Ministru spjega li l-viżjoni tal-Gvern illi tkompli tikber l-ekosistema tal-industrija tal-iGaming f'pajjiżna u dan il-Kunsill se jara l-ġurisdizzjoni ta' pajjiżna f'dan is-settur tibqa' attrajenti. Flimkien ma daw l-operaturi li llum ħadmu magħhom fost l-aqwa mħuħ li għandna ġewwa pajjiżna naraw kif issa nistgħu nkomplu nkabru dan is-settur imma mhux biss fl-attività li hija marbuta mal-industrija tal-iGaming imma wkoll fi branċi oħra li jistgħu niftħu minn din l-industrija. Qed nitkellmu allura fuq video game development, qed nitkellmu fuq e-sports, qed nitkellmu fuq attivitajiet mħadma fuq il-blockchain relatati ma' din l-industrija u attività oħra li qegħdin naraw fl-ekonomija diġitali li allura tkompli s-saħħa mbagħad l-ekosistema ta' pajjiżna. Il-Ministru faħħar il-komunikazzjoni diretta mal-industrija, punt li tkellem dwar ukoll il-Kap Eżekuttiv tal-Grupp Betsin. Dan huwa wieħed mill-akbar gruppi tal-logħob tad-dinja li ilu fil-qalba tad-divertiment għal aktar minn 5 deċenji. I think it's important that the industry has a very direct and frank dialogue with the people in powers here. So it's good that there is an opportunity for us to raise the concerns of the industry.